Wasal fl-aħħar stadju tiegħu il-proġett tal-bypass ta' Wittiline li qed jara l-bini mill-ġdid ta' triq Wittiline u triq Ħażabbar li flimkien jaqdu lokalitajiet ta' Wittiline u ta' Ħażabbar. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon waqt żjara li jagħmlu fuq is-sit. Dan il-proġett qed isib b'investiment ta' 3 miljun u 600,000 euro u kif spjega l-Ministru Farrugia jikkonsisti fil-bini mill-ġdid tal-kareġġjati ta' żewġ toroq li ġew iddisinjati mill-ġdid għal aktar sigurtà fit-triq. Għall-ewwel darba ħa naraw il-bankini hawnhekk ukoll fit-triq fejn qabel ma kienx hawn bankini u allura nuqqas kbir ta' sigurtà. Qed naraw ukoll illi apparti x-xogħlijiet kollha ħajkun hawn sigurtà kemm għal dak li ħajużaw il-bicycle lane ħatkun segregata imma wkoll se jkollok opportunità li timxi fit-triq passaġġuża għal ħafna imma mingħajr sigurtà u se jkollok il-bankini fejn wieħed jista' jimxi wkoll. Il-korsija l-ġdida għall-mixi u għar-roti hija twila kilometru tul iż-żewġ toroq biex tinkoraġixxi l-użu ta' modi alternattivi ta' trasport b'konnessjoni aktar sigura u effiċjenti bejn iż-żewġ lokalitajiet. Il-perita Infrastructure Malta Albert Spiteri spjega bosta xogħlijiet li saru f'dan il-proġett fosthom 1.4 kilometri ta' servizzi ta' telekomunikazzjoni, 1.4 kilometri ta' bankini ġodda u kilometru ta' dwar ta' triq ġodda. Introduċejna numru ta' servizzi li għandhom x'jaqsmu ma' servizzi tal-ilma u anke ma' servizzi ta' dranaġġ. Rajna wkoll li nintroduċu street lighting ġdid biex bekk krejajna sistema ġdida ta' street lighting biex tkun tista' tinxtell it-tul kollha ta' triq. U mbagħad rajna wkoll li f'ċertu partijiet ta' triq li kien hemm bżonn li jinbnew il-ħitan mill-ġdid biex bekk il-foundations ta' triq ikunu jistgħu jinbnew fuq foundations sodi u ġodda.